Brown u Ritienne fidej. Josephine. Marufa b'tal-Latini Mil-wina kollok ġmil Lil-Malta għawdex taqqat Qalb wahda tnejn fl-imkien U ġejja u sejra tferraq Il-mewġ bajdani u kbir Mux darba u b'nejn tinqabat F'bahar qawwi u krudi Id-Dgħajsa tagħna fuq baħar kaħlani u nir ta' kull jum narak jien ħirġa' bit-tabija mill-port il-kbir tofroq dritta il-mewġ bajdani għall-imġar ta' udex il-port kull filgħodu taqdid mirek it-tabija tiegħek tmur tħobb